naqat ma' dak li qal il-Ministru Farrugia diġà fl-istqarrija li saret. Jien informat mill-Ministru Farrugia li ma kellux talba speċifika qabel ma saret kif għandhom kull dritt li jagħmlu protesta minn numru ta' ħaddiema biex jiltaqgħu miegħu. Aħna safenna fien fis-sigħat li ġejjin għada ħajkun hemm laqgħa bejn dawn il-ħaddiema kif ukoll il-Workers Union li għandha recognition tal dawn il-ħaddiema u l-Gvern biex naraw is-sitwazzjoni. Naf li kien hemm xi affarijiet li diġà illum ġew jew qed jiġu solved pereżempju dwar ħaddiema tlieta jekk kien żersba li kellhom il-karozza tagħhom damaged li l-Gvern ħajidħol biex jagħmel tajjeb għal dawn l-affarijiet. Lil minn hekk il-punt kruċjali għalija huwa li kulħadd trid josserva liġijiet. U għalhekk il-Pulizija u l-Forzi tal-Ordni għamlu sewwa li llum daħlu biex arrestaw numru ta' persuni fil-fema tiegħi relevanti jekk hux Maltin jew barranin. Jekk inkisret il-liġi, din il-liġi kulħadd irid kun hemm il-konsegwenzi u f'dal każ il-konsegwenzi huwa li jkun hemm il-kors tal-ġustizzja fil-qorti. Ovvjament jkun hemm imma mbagħad min jipprova jirkeb fuq dan kollu biex jiżra sentiment ta' mibeda u ta' mill-ġdid. Aħna kontra huma għax ma tkeċċuhomx għaliex ma tibagħtuhomx lura. Pajjiżna għaddej minn żmien bla preċedent fejn persuni li jidħlu Malta jintbagħtu f'pajjiżi oħra tal-Unjoni Ewropea. Persuni li ma għandhomx dritt għax l-ebda tip ta' protezzjoni jintbagħtu lura f'pajjiżhom. Pajjiż persuni li ma jikkwalifikaw għall-ebda waħda minnhom aħna fid-dover illi ma mmorrux mal-mewġa populista, mal-mewġa li faċli ngħid iva mela ħanibagħtuhom lura s-Sudan, ħafna minnhom Sudaniżi, meta nafu li ma nistgħux nagħmlu dan bil-liġijiet internazzjonali, bir-rule of law fl-aħħar mill-aħħar, bl-istat ta' dritt. U allura jien din jien li ngħid ġurnata ma nbidlux skont il-rieħ il-ġurnata ta' wara. Meta inqatlet persuna sewda ftit tax-xhur ieħor f'ħalfar, ftit tax-xhur ilu f'ħalfar, kulħadd iħabbat fuq sidru, kulħadd jitkellem dwar il-bżonn ta' integrazzjoni u dal-affarijiet kollha. Jien dakinhar tkellimt dwar dak il-bżonn, illum mhux ħanbiddel il-vija għaliex is-sentiment mhuwiex l-istess fost il-poplu. Illum huwa l-ġurnata li nerġgħu intennuh dak il-kliem. Illum trid ikollok il-kuraġġ li tennih dak il-kliem. Mit-tieni laqt imma ma nistaqat nittollera l-ebda tip ta' skuża biex jkun hemm min u aħna smajna s-sitwazzjoni ta' kien hemm persuna li pruvat tidħol lura fil-ċentru miftuħ, da mhux ċentru magħluq, ċentru miftuħ kontra r-regoli, kienet ċurbana, pruvat tiġi miżmuma. Mhux kwistjoni ta' argument hekk hux fair jew le, ma tistax imbagħad taqbad u tkisser kull mem, ma tistax tipperikola ċ-ċirkustanzi tal-persuni, għalhekk il-persuni li ġew identifikati ħajtresqu l-qorti u l-ġustizzja l-qorti issa ssir ġustizzja magħhom dan ir-rigward.